Nemmen li x-xemx se tkompli tiddi fuq pajjiżna fit-tul u sakemm hawn ix-xemx insewwu s-saqaf. Din it-tixbiegħa li l-Prim Ministru Joseph Muscat uża biex jirreferi għal miżuri li ttieħdu f'setturi u korporazzjonijiet essenzjali li nstabu f'diffikultà bħal Enemalta, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta u s-servizzi tas-saħħa. Il-Prim Ministru lissen dan il-ħsieb waqt konferenza tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem bit-tema The Future Labour Market in Malta. Hawn il-Prim Ministru saħaq li l-attitudni proattiva ta' min jimpjega hija parti mis-suċċess biex l-ekonomija ta' Malta qed tissaħħaħ. Settur privat li fl-ambjent li jinsab fih wera li lest jieħu r-riski meħtieġa biex ikappar ir-riżultati tiegħu. Il-Prim Ministru tenna li b'sinerġija bejn is-settur pubbliku u privat pajjiżna jista' jkompli jissaħħaħ u jgħid kooperazzjoni sħiħa mill-Gvern biex il-privat ikompli fl-investimenti f'pajjiżna. Tenna li l-Valletta Summit wera l-kapaċità kbira ta' pajjiż żgħar bħal Malta, pajjiż li jrid joffri kwalità ta' sitt stilel. Tenna li fl-aħħar sentejn u nofs tpoġġew pedamenti sodi f'roadmap pjanata. Pjan li l-Aġenzija ta' Kreditu Moody's għarfet tant li sostniet li jekk ir-riformi implementati jkunu suċċess, Malta qatt għandha potenzjal sostenzjali ta' tkabbir. Joseph Muscat innota li fil-budget 2016 il-Gvern kompla bil-pjan biex jonqsu n-nies dipendenti fuq is-servizzi soċjali sabiex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan bil-kunċett ta' Making Work Pay u fl-istess waqt li jinqata l-abbuż tas servizzi soċjali. Fakkar li l-edukazzjoni hija ċavetta u b'inizjattivi bħal One Tablet per Child se jiżgura li s-suq tax-xogħol Malti ta' 20 sena oħra ikun iktar kompetittiv. Din il-konferenza tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem involvit ukoll diskussjoni dwar diversi sfidi u opportunitajiet li qed jaffaċċjaw kif ukoll indirizz mill-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Unità fil-Kummissjoni Ewropea responsabbli mill-impjiegi, affarijiet soċjali u l-inklużjoni Aurelio Cecilio.